Ministru rigward dik il-junction tan-naħa tal-bypass fejn il-Infrastructure Malta proponit il-flyover u l-Kunsill ta' Ħolqien propona l-underpass. L-Infrastructure Malta kienet qalet li qed tistudja l-ġiex proġetti fejn wasalna hemm xi ħiel forsi ta' liema proġett hekk li ħajġi implementat. Lett tajjeb li ngħidu lill-qarrejja tal-port li hawnhekk qegħdin fuq il-proġett tal-underpass tal-Imrieħel. Hawnhekk qegħdin fuq il-proġett tal-underpass tal-Imrieħel li għaddej ix-xogħol u nħares il qudiem biex fil-ġimgħat li ġejjin insolvu dan il-bottleneck fejn kellek numru ta' traffic light systems li waqfqu lil dawk kollha li ġejjin min-naħa ta' fuq. U għaldaqstant ġejna naraw illum fiex wasal ix-xogħol. Rigward l-applikazzjoni illi qed tirreferi għalija u allura il-flyover tal-Imrieħel bypass nifhem illi dak il-proċess u dak id-dialogu għadu għaddej, ma nafx jekk hemm xi infrastructure Malta li għandha xi żied fuqu. Żewġ options, meta ngħid iż-żewġ options, il-preferred option tagħna u l-option tal-Kunsill flimkien ma' anke options oħra li kellna qabel qed jiġu mudellati u mbagħad bl-aħjar option noħorġu. Jiġifieri dik tkun the next step. Ma naħseb li bħalissa qegħdin niffukaw fuq l-iktar bottleneck kruċjali li hija din taħdejn il-MFC. Konferma li sal-weekend li għadda stess tkellimt ma' Sindku ta' Ħolqien u qed nikkomunikaw u nikkollaboraw tajjeb ħafna. Meta tgħidu tippreferu mal-proġett tal-flyover, x'inhu ma' raġunijiet prinċipali li għala tippreferu mill-underpass? Ma qallek xi jippreferuh. Għallek li qed jimmudellawh. Ma qed l-preferenza hija għall-proġett ta' Infrastructure Malta li huwa l-flyover. B'dak il-proposta issa daħlu l-proposti l-oħrajn u Infrastructure Malta qed tagħmel modeling biex tara li ma waħda hija l-iktar vijabbli u meta jkollna x'nikkomunikaw. U l-feedback tal-Kunsill x'kien? Il-feedback tal-Kunsillu, il-Kunsill ġie bi proposta oħra. Il-Kunsill ġie bi proposta li nagħmlu tunnel sħiħa taħt l-Imrieħel bypass u dik qiegħda tiġi modellata.